Il-Kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delia konferma li l-ewroparlamentari Nazzjonalista David Casa mhux jiġbed l-istess ħabel tal-Partit Nazzjonalista dwar in-nomina ta' Helena Dalli bħala l-ewwel Kummissarju Ewropew għall-Ugwaljanza. Is-sibt li għadda Casa beda bl-ewwel attakki fil-konfront ta' Dalli minkejja l-impenn ta' Delia u tal-Partit Nazzjonalista li jaħdmu favur tagħha. Fuq Facebook, Casa ħareġ jgħid li Dalli ma tistax tittama li tassigura l-post ta' kummissarju jekk se tagħlaq għajnejha għal dak li skontu qed jiġri f'Malta. Żied jgħid li qed jistenna li fis-smigħ tagħha quddiem l-ewroparlamentari Dalli tikkundanna liċ-Chief of Staff tal-Prim Ministru Keith Schembri u lill-Ministru Konrad Mizzi. Minkejja li kien evażiv dwar il-kwistjoni bilan li ma jkomplix ikebbes ix-xrar fir-relazzjoni tiegħu ma' Casa illi jappoġġja bisħieħ lill-eks kap Simon Busuttil, Delia sostna li l-pożizzjoni personali tiegħu u tal-Partit Nazzjonalista dwar in-nomina ta' Dalli baqgħet ma nbidlitx. Dr. Casa għandhom jissapportjaw il-Dr. Dalli fil-Parlament Ewropew jew le? Jien qed nitkellem għalija u qed nitkellem għall-Partit Nazzjonalista. Il-Partit Nazzjonalista l-istatement tiegħu kien ċar daqs il-kristall u ma nbidilx. Fil-fatt il-Partit Nazzjonalista u Adrian Delia taw is-sosten tagħhom lil Helena Dalli fi 3 stqarrijiet separati kif ukoll permezz ta' Twitter tal-kap tal-Oppożizzjoni stess. Madankollu David Casa huwa ewroparlamentari tal-fazzjoni ta' Busuttil li jinjora din il-pożizzjoni u kompla jisfida lil Delia tant li baqa' dej bl-aġenda tiegħu kontra Malta. Id-diskors ta' Casa huwa f'sintonija sħiħa ma' dak li ħareġ minn fom l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil meta ħadem u ddikjara fil-miftuħ li kien se jaħdem kontra in-nomina ta' Leo Brincat għall Qorti Ewropea tal-Awdituri. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.